Ninsabu bidu ta' sena ġdida, sena li bla ebda dubju ser tkun waħda ta' ħidma kbira fiħdan il-Parlament Ewropew. Jina ninsab parti mill-membru tal-Kumitat tal-Kultura b'responsabilità wkoll għall-Midja. Ix-xogħol tiegħi jinkludi li insaħħaħ ir-rwol tal-Midja. Ix-xogħol tiegħi jinkludi wkoll li nagħmel rapport fuq dan il-qasam u ma nistax ma infakkarx mill-ġdid il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Irridu nagħmlu ġustizzja magħha, anki billi nsiru nafu min ordina dak il-qtil u mhux biss inkunu nafu min huwa akkużat bit-twettiq tiegħu. Din hija wkoll is-sena kif nafu fejn il-belt kapitali tagħna, l-Belt Valletta, hi il-Belt Kapitali Ewropea għall-Kultura. Dan huwa suġġett li konsegwejt ukoll bħala Ministru għall-Kultura u issa bħala membru ta' dan il-Kumitat għall-Kultura fil-Parlament Ewropew. Dak il-Kumitat, delegazzjoni tiegħu ġejja Malta, jiena ninaqat ma' dik id-delegazzjoni u insegwi iva dal-avveniment mill-isbaħ għall-poplu Malti u Awċi kollu. Sena ġdida ngħidu x'inhuma l-prijoritajiet tagħna. Il-prijoritajiet għalina bħala Maltin, il-prijoritajiet tagħna bħala Maltin u Awċin fiħdan anki l-Unjoni Ewropea. Żgur il-prijoritajiet inkludu inkomplu il-ġlieda kontra it-terrorizmu. Irridu li meta aħna insifru, meta mmorru vakanza, ikonna s-serħan il-moħħ. Il-ġlieda llum anki kontra dak li huwa magħruf bħala il-qasam ta' is-sikurezza anki fuq l-internet, cyber security. Inti qed tixtri, mort online, qed tara aħbarijiet, trid li anki hemm ikollok is-serħan tal-moħħ. Trid tkun ukoll sena ta' priorità fejn ħarsu il-drittijiet, ir-rwol taż-żgħażagħ. Iż-żgħażagħ li kif nafu anki issa sena oħra mbagħad jivvutaw għall-ewwel darba fl-elezzjonijiet għall-Parlament Ewropew. Żgur is-sena 2018 tinkludi il-kontinwazzjoni tal-proċess Brexit u ser ikun hemm anki l-involviment tal-Parlament Ewropew. Irridu naraw dejjem anki kif il-proċess ta' Brexit jolqot lil poplu Malti fil-qasam tal-ekonomija, tal-kultura, tas-saħħa, tal-edukazzjoni. Fl-aħħar mill-aħħar nagħlaq bil-ħsieb li jiena dejjem inħobb nenfasizza. Ijataw fil-Parlament Ewropew biex nirrappreżenta lilkom, biex nibqa' viċin tagħkom, għamlu kuntatt miegħi bl-aktar mod regolari għalija dak li l-iktar isaħħaħ lili fil-ħidma politika kollha tiegħi huwa il-kuntatt kontinwu mal-poplu Malti u Awċi li ninsab gburi li nirrappreżenta ġewwa dan il-Parlament Ewropew.